Qaru mill-ktib tal-erf. L-erf jiddi, blaqat ma jnemnem. Malar jarfuh dawk li jħobbuh u jsibuh dawk li jfittxuh. U jħabbrek biex jidher lil dawk li jixtiequh. Min ibakkar ifittxu, ma jitħabax għax dejjem biebu bil-qiegħda jsibu. L-aqwa tal-għaqal u li taħseb fl-erf u min jisar għalih malar jeħles mill-inkwiet. L-erf idur u jfittex lil dawk li jixirqulu. Kollu ħlewa jidrilhom fit-triq u jiltaqa' magħhom f'kull ħsieb tagħhom. Mulej Alla tiegħi, ruħi bil-għaċċa għalik. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bil-għaċċa għalik imxennaq jiena bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Mulej Alla tiegħi, ruħi bil-għaċċa għalik. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Mulej Alla tiegħi, ruħi bil-għaċċa għalik. Għalhekk kien birkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nimtela. U jgħannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Mulej Alla tiegħi, ruħi bil-għaċċa għalik. Meta mimdud fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sarit tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mulej Alla tiegħi, ruħi bil-għaċċa għalik. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ma rridux li ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħal oħrajn li ma għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu l-Ġesu mietu qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Allelujja, Allelujja, isru mela u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Issa meta smewwiet, ixxabbuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bil-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-għarus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin. Il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom, waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-għarus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instamu min jgħajjad. Ara l-għarus uħorġu il-qowħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin: Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu: Għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u jixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-għarus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bib ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftilna. Istu weġibhom u qal: Tassew ngħidilkom, lilkom ma nafkomx. Isru mela għax la tafu l-jum u lanqas is-sija. Qegħdin fit-32 ħadd ta' matul is-sena u llum nisimgħu mill-ittra ta' Pawlu lit-Tessalonkin. Dan hu l-aktar test bikri nisrani li għandna, miktub qrib is-sena 50 wara Kristu, jiġifieri qabel inkiteb xi wieħed mill-Vanġeli. Pawlu jitkellem dwar it-tama li jimliena biha l-qawmien ta' Ġesu, it-tama li aħna wkoll qed inqumu u ngħixu ma' Alla għal dejjem. Pawlu ħaseb li Kristu kien ħajirritorna ma jdumx, imma 2000 sena wara għadna qed nistennew b'dik l-istess tama. F'dan il-Vanġelu għandna parabbola dwar nies li qed jistennew lill-għarus li wasal biex jiżżewweġ. F'tix ta' żmien Ġesu, l-għarus kien joħroġ minn daru biex imur fid-dar tal-mara futura tiegħu. U imbagħad kienu jimxu flimkien lejn daru għall-festa. Il-mistednin kienu jimxu mal-għarus u dan li qed jagħmlu dawn l-10 xebbiet kien bil-lejl
U ma kienx hemm twal fit-toroq t'Iżrael ta' dari? Ix-xebbi taqlin għandhom ħafna żejt għall-imsiebaħ tagħhom, imma x-xebbit boloħ ma ġabux biżżejjed magħhom, ma kinux ippreparati biex jistennew lill-arus. Dan jirrappreżenta lil Ġesu u allura aħna bħalhom qed nistennew u ma nafux ħin ħajasal. Jekk jasal lura ħabta u sabta, jeħtieġ inkunu bħal nisa qorrief li kienu preparati ħajjixelu l-imsiebaħ tagħhom u jmorru dritt għall-festa tat-tieġ. Mela kif għandna nistennew u nitħejjew? Għandna bżonn ta' żejt li jirrappreżenta l-ħajja divina. Jeħtieġ inżommu l-ħajja ta' Alla sħiħa f'qlubna. Dan nagħmluh bit-talb, is-sagramenti, l-opri ta' mħabba u ħniena u l-quddiesa. Nistudjaw billi naraw videos kattoliċi, naqraw kodba u naħsbu dwar il-fidi. Inħobbu ta' kuljum, imqar meta ma jaqblilniex u nsibuha bitqila, nixtiequ l-ġid tal-oħrajn, ngħinu lil xulxin biex insiru qaddisin. Dawk li ma jeħdux ħsieb tal-ħajja ta' Alla, ma jitolbux, ma jmorrux quddies, ma jieħdux sehem fis-sagramenti bħall-Ewkaristija u l-qrar u ma jistudjawx il-fidi huma bħal xebbit boloħ li jispiċċalhom iż-żejt. Ix-xebbi taqlin ma jisilfuhomx minn tagħhom, mhux għax huma xħaħ, imma għax ma jistgħux. Il-ħajja nisranija mhix xi ħaġa li tista' tippretendi li qed tgħixha, mhix xi ħaġa li tista' taġġel biex tagħmilha fl-aħħar minuta bħal homework tal-matematika li trid tagħtih lill-għalliema sija wara. Ngħixu l-ħajja nisranija tul ħajjitna kollha. Imma dan ma nagħmluhx waħedna. Bil-grazzja ta' Alla u ta' dawk li qegħdilna f'ħajjitna, l-imsiebaħ tagħna jistgħu jiddu imqar fl-eqel lejl mudlam. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!